Stimi preliminari dwar il-valur tal-ikbar qabda ta' droga li qatt saret midwana f'pajjiżna aktar kmieni dan ix-xahar juru li din għandha valur fis-suq tal-fuq minn 20 miljun euro. Dan kien żvelat mill-Gazzetta Kulħadd li qalet li mkejjen qrib l-investigazzjoni jikkonfermaw li l-ewwel indikazzjonijiet huma li droga hija waħda pura u jekk wieħed juża l-istimi tal-prezz indikat għal kokaina fir-Rapport Nazzjonali dwar is-sitwazzjoni ta' droga fl-2015 jasal għal dan il-prezz meqjus bħala fenomenali. Il-prezz huwa ta' madwar 68 euro kull gramma u meta wieħed iqis li 300 kilo li nqabdu jfissru 300,000 gramma dan huwa total ta' 20 miljun u 400,000 euro. Il-Gazzetta Kulħadd il-ħadd li għadda żvelat li l-qabda rekord ta' droga kokaina hija akbar mill-qabdiet kollha ta' droga kokaina maduda flimkien li saru mal-frontiera mill-2007 sa issa, jiġifieri f'temp ta' 10 snin. B'hekk huwa ċar li apparat speċjali li l-Gvern ġab minn fondi Ewropej f'Awwissu li għadda u taħriġ li jingħataw l-uffiċjali ta' dwana fuqu barra minn xtutna wassal għal riżultati tanġibbli. Intant l-investigazzjoni ġibdet ukoll l-interess tal-Europol u l-Maġistratura Spanjola il-pajjiż fejn kien maħsub li droga kienet sejra mill-Port Ħieles ta' Malta.